L-għodwa tajba. Nilqakom għal quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kemm ħaġa sabiħa li dalgħodu rġajna nġbarna biex inħallu lil Ġesu niltaqgħu miegħu. Dan Ġesu li wedna li se jibqa' magħna u l-qudiesa hija l-okkażjoni biex niltaqgħu ma' Ġesu, ma' dan Ġesu li hu ħaj fil-kelma li se nisimgħu u fl-Ewkaristija. Kemm grazzja kbira li dan Ġesu qiegħed magħna. Illum sabiħ li ringrazzjaw anke l-Ġesu għal ħafna persuni li hu sejjaħ warah u li bidlu l-ħajja tagħhom u saru llum qaddisina lina, eżempji sbieħ lina. Illum għandna lil San Ġabu, wieħed mill-ewwel apostli, fil-fatt dan meta Ġesu kien għaddej minn fejn xmara u rawhom sajjieda sejħilhom u dan telaq minn kollox u mar warajh, saħansitra l-missiju telaq. U warajh għamel esperjenza sabiħa ta' dan Alla li xtaqlu l-ġid. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Ngħidu grazzi lil Alla. Tlobkom anki naħtfu l-okkażjoni f'dan ir-ringrazzjament anki bħalissa qed inħossu ħafna sħana u mingħajr ma trid tigerger xi ftit, mero jew flok ingergru. Nofru wkoll għal tant nies li qed ibatu. Min jaf kemm hawn nies li huma muġuqa batuti u qed ibatu ħafna iktar minna jew nofru anki din it-tbatija żgħira tagħna ta' sħana għal dawn il-persuni. U nitolbu verament lil Alla jiena matul din il-ġurnata. Ħalli tkun ġurnata li fiha nagħmlu il-ġid mal-oħrajn. U nitolbu lil Alla jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bedbin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, ladurawk, latubġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int qaddist l-ewwel ħidbiet tal-apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġabu. Saħħa ħwejn il-Knisja tiegħek bl-isqarrija tal-ħarsien tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, it-teżor tagħna qiegħed f'ġarar tal-fuħar. Ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex imgħattnin, imħasbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuha, ipperżekwitati, iżda maħniex abbandunati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna qegħdin dejjem inġorru il-mewt ta' Ġesu biex ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu.
Għax aħna għat li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu. Biex ukoll il-ħajja ta' Ġesu tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil Mulej Ġesu lilna wkoll qatt qajjimna flimkien ma' Ġesu. U ressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lil Alla. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-Mulej reġġa' lura l-imtarfin ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħ imtela fomna u l-sienna nħall bajat ta' ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-Mulej magħhom, kbir femilu l-Mulej magħna u aħna mtlejna bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel Mulej xortina, bħal widien tan-negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. U sejjer imur jibki, iġġorr iż-żerrija għażrieħ, imma u ġej lura jiġi jgħajjad bil-ferħ, bil-qatet fidejh. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-Mulej. Il-Mulej magħkom. Ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien resqet fuq Ġesu u lied Zebedew, flimkien ma' wlieda, u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija? U jweġbitu, ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. Imma Ġesu wieġeb u qal, ma tafux x'intkom titolbu. Għandkom il-ħila tixorbu l-kalċi li għandi nixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi tixorbuh tassew għalilhom. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien, imma għal dawk li għalihom kienet imħejja minn missieri. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, inkollaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intkom il-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħkmu fuqhom u l-kbarati ħadnu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma minn fostkom irid ikun il-kbir għandu jkun il-qaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod lil-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun maqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Di li għadna kemm rajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Jekk tiskanta l-om kemm dejjem tipprova taqbes għall-ulieda, kemm dejjem tipprova ġġib il-qudiem mill-ulieda. U ġaħbu Ġwanni ovvjament għamlet din il-ħaġa u hija naturali fl-ommijiet li marret fuq Ġesu u qaltlu nixtieqek li dawn uliedi poġġihom fuq quddiem. Ġesu ta' risposta. Kellu vera il-ħsieb Ġesu li jpoġġihom miegħu anzi li jagħtihom din l-istess ħajja tiegħu, però kellu triq oħra minn dik li fehmet
li jpoġġu fuq xi tron, fuq xi siġġu ma' xi re. Anzi, kif qal Ġesu u għamel kemm il-darba din l-istqarrija min jimxi warah irid jiġħad lilu nnifsu u jerfa' salibu u mbagħad jimxi warajja. Però s-sabiħ ta' Ġesu hija li hu mhux l-ewwel qed itina l-ħelu u mbagħad insibu l-morr, imma anzi qed jagħtina l-morr biex insibu l-ħelu. Jiġifieri qed jgħaddina mill-esperjenza ta' fejn l-ewwel idu mmutu għalina nfusna, però biex insibu l-ħajja tagħna. U Ġesu din hija t-triq tiegħu, din hija l-esperjenza sabiħa ta' min isegwi lil Ġesu fil-ħajja tiegħu. Fil-fatt, kif naraw dan San Ġaħbu li llum qed nagħmlu l-festa tiegħu, kellu jkun l-ewwel wieħed li jmut martri. Interessanti li San Ġaħbu mxexa kif għad fil-bidu tal-Qudiesa wara Ġesu telaq kollox, saħansitra l-missier u s-sajt, mara din l-esperjenza ma kien jaf x'inhi. Ovvjament għalih kienet ħaġa ġdida, mexa wara Ġesu, mhux dejjem fehem bħall-appost l-oħra ndurajtu, anki hawnhekk meta San Ġaħbu, San Ġwan ippruvat poġġi quddiem l-oħrajn li l-appost l-oħra ħadu għalihom, ovvjament. U bdew jirrabjaw u Ġesu bil-kalma kollha jipprova bil-paċenzja kollha jgħinhom jifhmu li hu ġie biex jorihom triq oħra mhux dik li s-soltu kienu mdorrijin biha. U qalilhom ħanejdilkom jiena ma ġejtx biex inkun moqdi, imma biex naqdi. It-triq tagħna mhijiex li nkunu fuq quddiem, it-triq tagħna hija nkunu fuq l-aħħar li naqdu lill-oħrajn. U hemmhekk tinduna Ġesu x'tip ta' ħajja qed joffrilna fil-ħajja tagħna. U għalhekk sabiħ li aħna nisimgħu l-Ġesu u nsegwuh il-Ġesu għax jixtieq joffrilna xi ħaġa differenti minn dak li s-soltu aħna stess jew ħadd ieħor jagħmel fil-ħajja tiegħu fejn infittxu lil nfusna, fejn infittxu l-ewwel lil nfusna. Anzi Ġesu hawnhekk qed jipprova jurina jien fejn irid noqgħod fl-aħħar. U dan hu s-sabiħ ta' dak li mbagħad qasam magħna San Pawl f'din l-ittra tiegħu il-Korontin. Fejn l-esperjenza tiegħu kienet li bata ħafna għal Ġesu. Kien ħafna ħjar qabel, meta kien jikmanda, meta kien imur joqtol lill-insara, meta kellu nies oħra miegħu u jikmandhom, u issa spiċċa biex imur jitkellem fuq Ġesu u jitfgħu l-ġebel u jħaġġruh u jsawtuh u jitfgħuh il-ħabs. Kienet differenti din l-istil ta' ħajja li kellu jagħmel San Pawl, però x'ħeġġa wera San Pawl ila li b'dik it-tbatija tiegħu kien kapaċi hu verament jiġbed il-ħaddieħor għalih. Għax kien qed juri bil-ħajja tiegħu li hu kien kapaċi verament jagħti kollox il Ġesu. U għax għata lil Ġesu kollox ila li hu fehem li dan Ġesu rid ikun kollox f'ħajtu, allura mbagħad ma kien hemm xejn li seta' jifirdu minn Ġesu anke saħansitra s-sagrifiċċju u l-tbatija. U għalhekk naħseb jien kemm għandna aħna mhux tal-li ma neħdux qata bil-momenti li fihom irridu nagħmlu sagrifiċċju, irridu nagħmlu xi ħaġa li fiha rridu mmorru kontra ta' nfusna, imma anzi l-okkażjoni biex jiena pereżempju nħobb hu l-imħabba. L-ebda moment ta' mħabba ma ġibu jekk ma tbatix għalih. Jista' jkun anke xi ħaġa sabiħa, pereżempju jistidnu kaltiċ. L-ewwel ħaġa xtajt, tieħu qata ila li xtajt spiż oħra mela għax irid nagħti rigal. Imma dak hu s-sabiħ tar-rispett ta' bejnietna, alla ħares jistudnuk biss biex tmur tiekol għax ma tkun ħabbejt xejn. Tkun ħabbejt ila għaliex inti kont kapaċi toħroġ minnek innifsek, toffri dak ir-rigal b'sagrifiċċju għax vera kellek toħroġ spiża, però mbagħad l-imħabba se tidher iktar. U għalhekk hawnhekk San Pawl il-ħin kollu jgħid li aħna nkunu mafusin, imma aħniex matnin, nkunu mħasbin, imma m'għandniex qalbna maqtuwa, ippersegwitati, imma aħniex. Jiġifieri aħna se ngħaddu minn affarijiet li iġaluna mbagħtu, però s-sabiħ hija li f'dik it-tbatija qed nofru is-sabiħ tal-imħabba tagħna lejn Ġesu u lejn l-oħrajn. Jew nitolbu din il-grazzja ħalli kif qal San Pawl stess fil-mew tagħna, fis-sagrifiċċju tagħna jidher il-ħajja ta' Ġesu, is-sabiħ ta' dan Ġesu fina. Jew nitolbuh li jibqa' fina bħalma kien San Ġaħbu ħalli nkunu eżempju sabiħ għall-oħrajn. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieq inna l-ġid, jew nduru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Jekk nitolbu l-ewwel nett għalina l-insara, ħalli fis-soċjetà li fiha ninsabu nagħmlu differenza bil-kwalità sabiħa tal-ħajja tagħna. Jew bi kliemna u bl-eżempju tagħna inkunu ta' xhieda ħajja
għal dawk ta' madwarna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li bħalissa dejjem intbatija fil-ħajja tagħhom, għal dawk li jinsabu muġuwa, għal dawk li jinsabu mkwitati, biex tagħtihom mulej il-grazzja li fik isibu l-faraġ u l-kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għallunna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna, saħħaħna fir-rispett u l-imħabba ta' bejnietna, għatina l-grazzja li fid-djarna jkun hemm preżenti lilek fostna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-eżis mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jistrieħu fis-slim. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missieri li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull tema u ilqa' s-sagrifiċċju għażiż li sejrin offrulek fil-festa ta' San Ġalbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli li xorob il-kalċi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien ngħidulek grazzi. Int ir-raj ta' dejjem, ma tħalli qatt weħid għall-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli fosthom San Ġalbu biex ikomplu jreġġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li disċipli tiegħu u qal, ħudu kulu l-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġarat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għandna fostna huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħennarina l-koni tolbuk għati li wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, ma' San Ġaħbu, l-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Poġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-Missija li jħobbna bit-talba li għallimna Ġesu. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritent kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binħalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni għad-disa tiegħek. Konna ferħana bil-festa tal-Apostlu San Ġak. Għamel li bit-talb tiegħu tidħol għalina qudiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Issa li wżanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Xikluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-inaqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun ibneħ bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Jew nofflu dan il-mument tar-Rużarju għal dawk kollha li anki forsi qed jarawna fuq televiżjoni, għal morda tagħna dawk li jinsabu fid-djar u l-isptarijiet u jinsabu buġuha. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk kereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun ibneħteha bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-elwih kollha, speċjalment dawk l-aktar jaħtieġu il-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-nubietna palma naffru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina tkun imneħteha bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-elwih kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn ta' tbatija meta l-sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xew. Is-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna d-nubietna palma naffru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa.
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, il-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti omna għalik isma talbtana. Ġesu li twilet għalina li tkun ibnek terpanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, ħilsna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kolla, specialment dawk l-aktar jettiġu il-ħnina tijek. Il-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġimobbi blewda ta' salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritin kif fis-sema jdu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, il-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik isma talbtana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu kien mislub fuq is-salib u fuq u miet.
Issirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum affrilna d-dubietna palma naffru lil minuħati għalina u la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna Slima lik amen. Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt Glorja tagħna amen. l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Slima amen. lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slima lik li kienajdu li xaħna trufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikbu nofu f'dan al-bit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalina u kalenietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Bissirna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum affrilna d-nubietna palma naffru lil minuħati għalina u la daħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bli-grazzja mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Il-litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li set safja. Itlob għalina. Om li set nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħok kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħok kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob Tori għalina. ta' David. Itlob għalina. Tori ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-imiktin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Ajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lil-libnek. Fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha. Tiegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Imqaddis Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian, itlob għalina. San Tirrokku, itlob għalina. San Paul Missina, Itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, Itlob itlob għalina. għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. San Calcidonio, Itlob għalina. Intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqiemu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Omm, imbirek San Ġusepp, Arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.